Meta l-prezzijiet internazzjonali taż-żejt u tal-gass ġew fix-xejn għal rekord assolut li qatt ma rajna qabel, il-pajjiżi kollha qed inaqsu l-prezzijiet. Iżda f'pajjiżna m'hawnx normalità u l-gvern mhux qed jara li dak li jista' jikseb jaddih lin-nies se nibqgħu naħallsu bloli minħabba d-dil żiena u korrotti tal-Gvern Laburista. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat minn Angelo Mikallef fuq Net FM. Għalli u għalek li l-oppozizjoni qed kompli tinsisti li l-kontijiet ta' dawlu l-ilma jonqsu għax kull ġurnata li tgħaddi u dan ma jseħħx ġurnata oħra fejn in-nies qed jibqgħu jinsterqu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-isfidi li għadna qed niffaċċjaw kawża tal-coronavirus fejn tenna li dan hu mument diffiċli li rridu nadduh flimkien. Madankollu pajjiżna għandu Prim Ministru li qed ikun populist, moħħu biss biex iġib l-xandir tal-Istat qisu stazzjon ieħor tal-Partit Laburista. U ejja ninżaw il-politika partiġana, ejja ma nipprovawx nintoġbu sempliċement biex imorru fuq television u jgħidu ara għalek għax dik l-ħfef. Dan huwa mument diffiċli illi rridu naddu minnu flimkien bħala Maltin u għawċejn. Adrian Delija kompla li dan hu mument li jitlob responsabilità mingħand kulħadd u fil-waqt li tenna l-appell li kull wieħed u waħda minna insegwu l-pariri li qed jinħarġu mill-awtoritajiet tas-saħħa qal li l-partit li jmexxiju dejjem ra li l-ewwel jiġi pajjiżna. U meta jkollok momenti bħal da tkunx fil-gvern jew tkunx fl-oppożizzjoni, naħseb illi il-responsabilità titlob illi inti tajt anke mill-oppożizzjoni l-ewwel pajjiżi. L-ewwel Malta, l-ewwel l-interess ta' ħuti Maltin u Għawġin. Matul l-intervista trattaw ukoll diversi temi oħrajn fosthom l-intervent li għamel waqt is-summit mal-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew fejn tenna li Malta ma tistax titħalla waħedha fl-isfida tal-immigrazzjoni. Issa rridu nifqu nparlaw u nitkellmu u niddiskutu u rrid nara r-riżultati. U kommess kemm jien kif ukoll l-MPs illi jirrappreżentaw il-Partit Nazzjonalista fl-Ewropa, illi kull ġurnata nikdbu, inċemplu, nillobijaw, namlu l-almotana biex inġibu is-sosten għal pajjiżna. Mhux is-sosten bil-kitba u bil-kliem, ma fir-realtà. Dwar iż-żjara li għamel fis-sigħat li għaddew fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija, Adrian Delija qal li fakkar fl-importanza li l-ġustizzja ssir ma' kulħadd, mal-kbir daqs kemm maż-żgħir. Barra minn hekk innota kif issa il-Gvern se jagħti kuntratt ta' 4 snin biss lill-Kummissarju l-ġdid u għalhekk l-istaqsa kif dan jista' jittieħed bis-serjetà fid-deċiżjonijiet li jieħu meta l-kuntratt se jkun daqshekk qasir u mingħajr l-ebda konferma ta' kontinwità. Dwar l-iskema li għadu jmexxi l-Gvern bil-beħ ta' passaporti, Adrian Delija esprima d-diżappunt tiegħu li l-flus miġbura ma sarfu fl-ebda investiment tal-poplu. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista jibqa' kommess aktar minn qatt qabel li jara li ħadd ma jibqa' lura. Il-Partit Nazzjonalista kommess iktar minn qatt qabel u jiena again narġa' nieħu okkażjoni nirringrazzja l-grupp parlamentari kollu tiegħi illi qed naħdmu kuljum il-beraħ stess intqajna satejn tlieta illi qed nippreparaw qed nippjanaw qed nipproponu lill-Gvern minn issa u dalwaqt ukoll inkunu qed nuru iktar fis-sod il-viżjoni tagħna ċara għal Malta ġdida f'dinja ġdida f'Ewropa ġdida. Dan meta pajjiżna u mexxi minn gvern bla pjan u reattiv, mifni bi problemi li ilhom ġejjin ix-xhur u li bitluq ta' Muscat u l-wasla ta' Roberta Bela qed nisimgħu l-istess diska.